20 mara u żewġ tirġiel talbu u nataw panic alarms. Żvela dan il-gazzetta kulħadd fl-ewwel paġna tagħha fejn ġie spjegat li fi ftit ġimgħat s'issa ġew irreġistrati 25 persuna li huma eligibbli għal dan l-apparat. Fil-preżent hemm 20 persuna 16 mara f'Malta u 2 f'Għawdex u żewġ tirġiel li nataw dan l-alarm. Żewġ persuni rrifjutaw li jieħduh filwaqt li hemm 3 persuni oħra, 2 f'Malta u każ ieħor f'Għawdex li tterminaw dan is-servizz wara li ħaffru lil parti l-oħra. Intqal li dawn l-alarms huma tamir elettroniku żgħir u diskret li għandu jintuża minn persuni li huma vittmi ta' vjolenza domestika, partikolarment f'każijiet fejn iħossuhom li l-ħajja tagħhom hija fil-periklu jew f'riskju immedjat. L-apparat jista' jintlibes jew jinġar faċilment u jista' jattiva kuntatt dirett mal-pulizija permezz ta' sistema ta' komunikazzjoni immedjata. Il-persuna li tilbes jew iġġordan l-apparat tista' f'każ ta' emerġenza tafas buttuna fuq l-apparat li tibgħat sinjal dirett lil control room tal-pulizija. Is-sinjal jinkludi wkoll informazzjoni dwar il-post eżatt tal-vittma. Dan jippermetti lil pulizija li jreaġixxu malajr ħafna u jaslu fuq il-post fi żmien qasir ħafna sabiex jipproteġu lil vittma u jieħdu l-miżuri kollha neċessarji. Dan l-apparat jingħata mill-Victim Support Agency wara li ssir valutazzjoni dettaljata tal-każ tal-persuna u tinstab li tkun f'riskju li ta' vjolenza. Lan ta' dawn l-alarms huwa mhux biss li jipprovdu lajnuna f'mumenti ta' bżonn, iżda wkoll li jkunu deterrent għal min jabbuża billi jkunu konxi li l-vittma għandha mezzi immedjati ta' protezzjoni. Barra minn hekk dan jikkontribwixxi wkoll għas-sens ta' sigurtà u serħan il-moħħ għal vittmi li ħafna drabi jgħixu f'biża' kontinwa. Fit-tnedija ta' dan l-apparat il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri fakkar li fl-2020 il-Gvern waqqaf Gender Based Violence Unit u l-Victim Support Agency b'aktar minn 6500 ruħ jingħataw lajnuna. Qal ukoll li fid-Domestic Violence Hub diġà marru 1300 ruħ bi 3/4 minnhom jirrappurtaw vjolenza psikoloġika.